Fix-xahar ta' Ġunju li għadda l-indiċi tal-produzzjoni industrijali żdiedet b'xejn inqas minn 6.3% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena l-oħra. Meta tiġi eskluża l-enerġija, iż-żieda kienet tlaħħaq is-7.2%. Dan joħroġ mill-aħħar ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Jirriżulta li din kienet l-akbar żieda li qatt ġiet irreġistrata fil-produzzjoni din is-sena minkejja l-isfidi kollha internazzjonali. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO innota li fl-istess xahar l-aktar żieda ġiet irreġistrata fil-produzzjoni ta' manifattura oħra b'aktar minn 12%, waqt li wara ġiet il-produzzjoni ta' prodotti tal-computers, tat-teknoloġija u ta' vetturi bil-muturi b'żieda ta' kważi 10% u l-produzzjoni ta' prodotti kimiċi u tal-farmaceutika b'9.3%. F'Ġunju l-unika tnaqqis ġie reġistrat fil-produzzjoni tal-injam, prodotti tal-karti u l-istampar.